Preview. Preview. Inselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva, il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla ser nagħtu ħarsa lejn il-programmi li l-Kamra Sportiva ser tippreżentalkom mil-lejla 19 ta' Jannar sal-ħamis 25 ta' Jannar li ġej. Illejla l-ħabta tal-10:15 l-editur Antonello Abela jingħaqad magħna f'xandira diretta bir-reazzjoni tiegħu għas-semifinali tas-Superkoppa Taljana li l-Inter ser jilagħbu kontra Lazio. Il-ħadd fit-8:30 ser ikollna l-ewwel programm is-sensiela Mix Zone li għandna l din il-ġimgħa. Matul dan il-programm ser nisimgħu ir-reazzjonijiet tal-konfronti Arsenal kontra Crystal Palace ma' Kerċ Kembri mill-Premier League Ingliż, filwaqt li Joseph Magri u Karl Parnis ser jagħtuna reazzjoni tagħhom għall-logħbiet Udinese kontra Milan u Roma kontra Verona. It-tnejn fis-seba' Mix Zone jerġa' jirritorna f'xandira rrekordjata fejn matula Marx Kembri ser jagħtina r-reazzjoni tiegħu għal-logħba Lecce kontra Juventus filwaqt li Julian Grixti jiddiskuti l-logħba Bournemouth kontra l-Liverpool FC. Jekk illejla l-Inter tirbaħ is-semifinali tas-Superkoppa Taljana, it-tnejn in-nerazzurri jkollhom il-finali ta' din il-kompetizzjoni kontra Napoli. F'każ li l-Inter ikunu fl-azzjoni it-tnejn filgħaxija, l-editur Antonello Abela jidħol jagħti r-reazzjoni tiegħu għal din il-finali eventwali fit-tmiem il-logħba għall-ħabta tal-10:30. L-Erbgħa 24 ta' Jannar fit-8 Karim El Brashi jagħtina r-reazzjoni tiegħu għat-tieni leg tas-semifinali tat-Tazza Carabao bejn Middlesbrough u Chelsea. Finalment il-ħamis 25 ta' Jannar fit-8:30 l-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat jirritornaw magħkom għal programm ieħor mis-sensiela Botta u Risposta. It-tema prinċipali li ser tiġi diskussa f'dan il-programm huwa l-Premier League Ingliż. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom talli segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss.